Slava Ukrajna. Din kienet lajta ta' diversi Ukreni li għal-ħabta tas-satejn ta' wara nofsinhar inġabru quddiem l-ambaxxata Russa sabiex jipprotestaw kemm kontra l-invażjoni illegali li bħalissa għaddejja f'pajjiżhom kif ukoll l-inġustizzi li għaddejjin fuq ċittadini Ukreni mill-Armata Russa. Waqt din il-protesta, diversi kelliema spjegawlna kif fid-9 ta' Mejju ir-Russja mistennija tiċċelebra Jum ir-Rebħa, il-jum li l-Unjoni Sovjetika qelbet lill-Armata Nazzista fl-1944. L-Ukreni saħqu li l-ironija hi li l-istess pajjiż li fil-passat kien iġġieled kontra in-Nazzizmu issa spiċċa jimxi fuq l-istess passi li fil-passat ħadem qattija biex iwaqqaf meta iddikjara gwerra barbara blan li jżid il-kontroll tiegħu fl-Ewropa. Fost dawn il-kelliema tkellmet Rita, tfajla li 4 ġimgħat ilu kellha tippakkja kollox u taħrab minn pajjiża lejn l-Ewropa blan tiskappa il-gwerra li spiċċat erditilha dara u pajjiża. Matul din il-protesta nataw ukoll dettalji dwar dawk li jissejħu illegalitajiet li bħalissa qegħdin jagħmlu diversi truppi Russi li truppi Ukreni, fejn saħansitra qegħdin isawtuhom u jġelhom joqogħdu f'kundizzjonijiet ħorox li tmur kontra il-Konvenzjoni tal-Ġeniva.